Dawn il-ġranet tal-ġimgħa l-kbira jaqalgħuna mill-monotonija u mir-rutina tal-ħajja ta' kuljum u jġaluna nirriflettu aktar bis-serjetà fuq esperjenzi iktar importanti tal-ħajja tal-bniedem bħal huma id-tbatija, il-mart, il-mewt. U dan meta nħarsu lejn il-ġrajja ta' Ġesu illi ġie fostna, għamel ħafna ġejt fostna, ħab lill-bnedmin u r-risposta kienet ta' tpattija, ta' rabja, ta' aggressività kontra tiegħu, tant illi ġie msawwat, ġie maqtul u ġie mitfun. Imma din il-ġrajja ma tiqafx hawn. Hija ġrajja ta' tama kbira anke għall-esperjenzi ta' kull wieħed u kull waħda minna, għall-esperjenzi diffiċli li ngħaddu minnhom. Il-ġimgħa l-kbira tpoġġina iktar f'kuntatt ma' tbatijiet tal-bniedem. Il-mart, konflitti fir-relazzjonijiet, problemi personali, problemi tal-familja, problemi tat-tfal, kull tip ta' diffikultà u problemi li l-bniedem jgħaddi minnhom. Imma l-ġimgħa l-kbira hija ġimgħa ta' tama għaliex tispiċċa propju bil-festa ta' Ġesu irxuxtat, Ġesu li jqum mill-mewt. U din il-ġrajja hija aħbar tajba fuq kull tbatija, kull diffikultà li aħna ngħixu. Ma ninsewx li Ġesu kien liben tal-missier. U kull esperjenza ta' tbatija li għadda minna għexa propju b'din it-tama, b'din il-fiduċja sħiħa fl-imħabba li l-missier kellu għalih. Għalina din hija ta' dawl kbir. Għaliex? Għax lilna wkoll tgħinna biex it-tbatijiet tagħna, l-problemi tagħna, il-mart tagħna b'mod speċjali, forsi l-iktar diffikultajiet li nħossu u ma dawk marbutin mas-saħħa, dan kollu il-ġimgħa l-kbira tistedinna biex ngħixuh fiduċja sħiħa fil-missier, għax kull wieħed u kull waħda minna aħna wkoll ulied bħalma hu Ġesu liben tal-missier. U meta aħna nintelqu f'idejh, meta aħna għandna fiduċja fit-tama tal-qawmien, fit-tama tad-dawl li hemm jistennina, anke l-istess tbatija li ngħixu llum tonqos mill-intensità tagħha. Għalhekk bir-raġun ngħidu lejt it-tajjeb, bir-raġun ngħidu l-irxoxt it-tajjeb, bir-raġun ngħidu li wara tbatija ta' kull wieħed u kull waħda minna hemm it-tama tal-ħajja sabiħa li hemm tistennina. Lejt it-tajjeb lil kulħadd.